Dik li hija l-unika lokalità dementia friendly fl-Ewropa, San Lawrence Fawdex, laqgħet lill-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Sinjura Michelle Muscat fi żjara qasira fejn ir-residenti kellhom l-opportunità li juru lill-Prim Ministru dak li l-lokalità tagħhom għamlet f'dan il-proġett pilota. Proġett li pparteċipaw fih ir-residenti tal-komunità kollha b'mod speċjali dawk li joffru s-servizzi, fosthom fil-parroċċa, fil-ħwienet tal-merċa, fir-ristoranti u fid-dar tal-anzjani tal-lokalità. Fi żjara f'din id-dar, Villa San Lawrence, li hija waħda mid-djar tal-anzjani Fawdex li minn tal-Knisja saret tal-Gvern, il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li kien impressjonat bil-mod li bih din il-lokalità kienet ta' suċċess f'din l-inizjattiva tagħha filwaqt li jawgura lil dawn l-anzjani li nżammu fl-aħjar kura u kumdità possibbli. Is-Sindku tal-lokal Noel Formosa stqarr magħna li fi sforz kollettiv ir-residenti ddaħlu bih ġarhom biex joffru atmosfera li tgħin lill-anzjani bid-dimensja jibqgħu fil-komunità. Kien jinvolvi illi aħna nejnu nġibu l-nies aware, kellna diversi laqat minn esperti u wkoll għamilna tabelli apposta kif huma approvati wkoll minn dawk li huma professjonali fil-mestier, tabelli li huma ddiżinjati apposta għal persuni bid-dimensja. Dan kollu fi sforz biex persuni bid-dimensja ma jinqatawx mill-komunità u jmorru iktar lura u biex tinelep l-istigma li hemm dwar din il-marda kif fissrilna Alex Gobi li jkoordina dan il-proġett. Nixtiequ ngħinuhom biex jibqgħu kemm jista' jkun attivi fid-djar tagħhom, fil-komunità tagħhom. Allura dan nistgħu nagħmluh biss billi nagħlmu l-komunità x'inhi dimensja, kif wieħed jista' jgħin xi ħadd b'dimensja, kif tikkomunika ma' xi ħadd b'dimensja u x'servizzi hemm ta' għajnuna għal min ikun qed ibati minn din il-kondizzjoni. U dan minnih permezz ta' numru ta' laqat fejn stidinna il-residenti u attendew biħġarhom fejn diskutejna dal-affarijiet. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Justin Caruana li laqat lill-Prim Ministru fil-Gżira Uċija filwaqt li għamlet referenza għal passi ta' ġgant li saru fil-qasam tal-Anzjanità Attiva fil-Gżira Uċija tenniet li l-inizjattivi se jissoktaw fix-xhur li ġejjin kemm il-darba Gvern Laburista jerġa' jikseb il-fiduċja.